Il-Ministeru għal-għawdex nida skema ġdida li se tagħti siġar indiġeni u jħawilhom b'xejn. L-iskema bl-isem ta' Greening Gozo tnediet uffiċjalment fiż-żona tal-Mixta tad-Dawwara li nfetħet ukoll għall-pubbliku walli kienet ilha snin abbandunata. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għal-għawdex Justin Caruana fissret ix-xogħol li sar f'dan il-ġnien u kif din l-iskema satejn sabiex f'Għawdex jibqgħu jiġi kultivati s-siġar indiġeni tagħna. L-intiża hija li mhux biss inħaddru lil Għawdex biktar siġar u allura proġett ta' afforestazzjoni imma biex ukoll inkomplu nikkultivaw is-siġar indiġeni tagħna li huma tipiċi tal-lokal tagħna ta' gżiritna u allura rridu inkomplu naħdmu biex inkomplu inkattruhom u wkoll ingawduhom. Il-Ministru għal-Għawdex tenniet li din l-iskema għandha lan li tippromovi aktar it-tħawil tas-siġar l-aktar dawk endemiċi bħala parti mill-miżura tal-baġġi ġdida Greening Gozo. Id-direttur ta' Rural Gozo, Neville Merċieqa, spjega kif il-ġnien li ġie riabilitat se jintuża biex jitkattru siġar u pjanti li l-qudiem mistennija jiġu rilokati f'postijiet oħra. Fl-aħħar mill-aħħar l-ambjent Awċi huwa importanti ħafna huwa assets għalina l-Awċin u allura l-Ministeru għal-Għawdex impenjat biex inkomplu ninvestu fl-ambjent Awċi però wkoll anke biex ninkoraġġixxu lil pubbliku jipparteċipa magħna u jkollna Greening Gozo li tassew tkun effettiva u li nilħu l-għannijiet fil-miri tagħna. L-Aġent Direttur tad-Direttorat tal-Manutenzjoni u Ristrutturar tal-Ministeru għal-Għawdex Lori Japab għalli fost ix-xogħol ta' tisbieħ sar pavimentar ġdid fejn twessaw aktar il-passaġġi għal aċċess aktar faċli u xogħol ta' tisbieħ permezz ta' bankijiet li jagħtu dera ġdida lil dan il-post. L-applikazzjoni tinsab online fuq is-sit elettroniku tal-Ministeru għal-Għawdex jew fuq l-app My Gozo. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.